Kien bdin lajta li n-nies fuq barra tal-qorti laqgħu lill-Albaniż Daniel Muka illi jinsab akkużat bil-kompliċità fl-omiċidju doppju ta' Chris Pandolfino u Ivor Maszekowski fit-triq Lokerf ta' Sliema nhar 18 ta' Awwissu illi għadda. Muka nżamm taħt arrest wara li tressa il-qorti quddiem il-Maġistrat Nadin Lija bl-Albaniż jibqa' kompost u bla reazzjoni. Fl-awla pakkjata nies fejn spikkat ukoll il-preżenza qawwija ta' uffiċjali mill-iskwadra tar-reati maġġuri, Muka ta' 29 sena lissen ftit kliem minn taħt l-sien meta kien ordnati wieġeb mill-Maġistrat Lija. Fl-awla kien hemm ukoll preżenti uħud mill-qraba tat-tabib Chris Pandolfino. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi James Grech u Colin Sheldon saħqet li mill-filmati tal-kameras ta' sigurtà der b'mod ċar l-akkużat flimkien ma' żewġ persuni oħra ħerġin mir-residenza tal-vittmi, fatt li kien żvelat b'mod esklusiv minn dan l-istazzjon fil-bidu tal-ġimgħa. Fil-waqt li Daniel Muka xaħat l-akkużi miġuba kontrih, il-qorti ordnat sabiex b'mod immedjat l-assi kollha taż-żagħżugħ jiġu friżati fil-waqt li kull proprjetà taħt ismu tiġi konfiskata minnu fih. It-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest tal-Albaniż u minflok talbet l-assistenza ta' espert psikjatriku sabiex tiġi eżaminata l-qagħda mentali preżenti ta' Daniel Muka. L-avukati tal-Albaniż iċċaraw li huma mhux qed jgħidu li kien mentalment instabbli meta allegatament kellu sehem fil-kompliċità tad-delitt, iżda qed jitkellmu fuq l-istat tiegħu ta' bħalissa. Għaldaqstant, il-Maġistrat Nadin Lija laqet din it-talba fejn inħatar minnu fih il-psikjatra Anthony Zara. Għal Muka deru l-avukati Noel Bianco u George Buttigieg fil-waqt li bħala parti ċivili fisem il-familja Pandolfino deru l-avukati Roberta Bonello u Joe Giglio. Daniel Muka ġie arrestat fil-25 ta' Awwissu wara rejd tal-Pulizija f'residenza fit-triq San Franġisk fil-Furjana, ġimgħa wara illi fil-ħemda tal-lejl il-koppja Pandolfino u Maszekowski inqattlu kisa ħubieret permezz ta' 6 tiri ta' arma tan-nar minn 3 aggressuri. Muka huwa magħruf sew mal-Pulizija fejn kien involut fost oħrajn fis-serqa li seħħet f'ħanut tal-ġojelli f'Tinje lura fl-2017 fejn kienu nsterqu ma' 330,000 euro. L-Albaniż kien jinsab barra fuq libertà proviżorja.